L-għaliex ieħor ħad diskutu suġġett interessanti ħafna, gratifikazzjoni immedjata. Magħna llum Leon Medin, Noel Sherry, grazzi li qegħdin magħna. Nej minn nies li waqgħatuhom żokorthom bħalma jgħidu fl-addiction tajjeb jiltaqgħu ma' nies ta' kull età, kont ħanejt żgħażagħ imma waqqaft li nnifsi għax nies ta' kull età li parti mill-raġuni għalfejn jispiċċaw ivvizzjati fuq sustanza jew inkella anke mġiba, ħafna drabi tibda jew għandha x'taqsam ma' gratifikazzjoni immedjata. Irridu nispjegaw ukoll x'inhi gratifikazzjoni immedjata. Tlaqna. Il-mistoqsija tal-lum għaliex donnu llum kulħadd marit bil-gratifikazzjoni immedjata. Dak li ħaddiskutu. Gratifikazzjoni immedjata ħanprova nispjega ħajjena ma nixxiekom tgħinuni ftit. Huwa meta il-persuna tkun trid is-sens ta' pjaċir issa fl-immedjat. Jiġifieri jekk eżempju jiena ħanixxi xi ħaġa online kemm jista' jkun ta' salada. Jekk jiena mort ġo restorant u ordnajt l-ikel, dak il-pjaċir tal-ikel kemm jista' jkun irridu issa. Naħseb bil-Malta ngħidula jisu tkun qabla paċenzja imma mhux eżatt. Jien irridu nżommu frasna li di hija xi ħaġa li qiegħda ġo moħħ il-bniedem teknikament, bħal speċi aħna magħmulin li fejn naraw il-pjaċir irriduh dak il-ħin. Issa mbagħad immorru lil mill-istint u nagħmlu lilna nifisna nżommu lura biex niddiljaw ma' din instant gratification. Ma fil-verità l-bniedem magħmul dak il-mod, jiġifieri aħna immuldin biex fejn naraw il-pjaċir irridu dak il-ħin. Issa mbagħad irridu nagħmlu lilna nfusna ovvjament li hemm modi differenti kif naslu għal pjaċir u li forsi ħajtun iktar reward. Jisu bħal meta tfal jridu jieħdu l-ħelu ħin kollu. Ħajdu nagħlmuhom li tistenna l-ikel jew ma tuħux iktar minn żewġ ċikulajiet, ċikulata waħda. Darba kien hemm xi ħadd femili għalli l-aħjar mod li nifhmu kif instant gratification għandek tifel tajtu l-flus u għabbat ma rixxi xi ħaġa tal-ħelu. Issa, ovvjament ħapjaċir b'dak il-ħelu, mbagħad għandek tifel ieħor magħhom u xtara l-aħħar slipper u gawdih ħafna iktar. Naħseb l-instant gratification ikun l-ewwel wieħed u ħan nidħlu ġo biċċa xogħol oħra dik id-delayed gratification tkun it-tieni. Forsi biex inkompli ftit ma dak li qal Matthew u beda bih Matthew propjament. Jisu jien nara li jisu aħna bħala bnedmin magħmulin illi jisek għandek spektrum, infittxu il-pjaċir u fl-istess ħin nevitaw id-batija jew l-uġieħ. Għax hi xi ħaġa waħda l-opposta l-oħra għandek spektrum fuq naħa għandek id-batija u l-uġieħ, fuq in-naħa l-oħra għandek il-gratifikazzjoni, il-pjaċir, eccetera. U sa ċertu punt kważi Alla ħares ma kienx hekk għax kieku aħna bħala bnedmin ma żviluppajniex u ma kbirniex u ma ħdimniex u ma ħabbilniex rasna biex nivvintaw affarijiet ħalli il-ħajja tagħna tkun iktar komda. Issa id-diffikultà tiġi fejn wieħed ħajaqta' l-lajn u dik it-tfittxija għal pjaċir jew dik it-tfittxija għan nuqqas ta' tbatija verament wassalniex biex aħna ikonna l-pjaċir jew inkella nevitawx id-batija xi kultant imbagħad jisna bħala bnedmin jew ċertu nies jitlu f'ċertu proċessi illi għalkemm ħajkollhom dak is-sens ta' gratifikazzjoni immedjat dak il-ħin in the long run iktar ma jgħaddi żmien iktar imbagħad ħajtlu f'sistemi li they are self-defeating, ikissru lilhom infushom. Jiġifieri jiena ġej mill-qasam tal-addiction sewa. U dik tara ħafna ċara li tara nies jibdew ifittxu ċertu pjaċir u relief minn ċertu tbatijiet, pjaċir u relief. Li fl-aħħar mill-aħħar imbagħad jidħlu f'isqaq illi jispiċċaw skjavi tiegħu, jiġifieri u iktar ma jgħaddi żmien iktar donnijien qed nara tiġri fis-soċjetà wiesa tagħna tal-lum, jiġifieri kważi qed issir lifestyle, nabbuża ngħid il-kelma qed issir lifestyle, jiġifieri iktar ma jgħaddi żmien iktar dik l-instant gratification dik. Spjegalna kif jiġifieri meta taħseb persuna u qed tgħid li qiegħda ssir lifestyle. Tina eżempju ta' x'qed tgħid. Tiġi b'diversi manjieri u diversi modi, jiġifieri mhux l-kemm
Għalkemm hemm ħafna eżempji imma mhux l-kemm taqbad u tispjegahom. Fejn naf jien, għandek nies li ma nafx moħħi bħalissa qed jaħseb fuq eżami. Ma nistudjax imma nipprova nara kif nagħmel u dak l-eżami niskapolah. Ma naħsibx ngħid isma' dak l-eżami li qiegħed hemm biex li ikabbarni ħalli jien inkun kwalifikat biex meta jiġu ċertu diffikultajiet inkun kapaċi nelibhom. U x'inhu l-eżami li aħna moħħna jaħseb kif ħana neleb l-eżami bit-tajjeb u l-ħażin, eċċetera. L-istess ħaġa meta qegħdin nitħattu fuq fenna fien, anki nfiq ta' flus, dak li konna qegħdin ngħidu. Jiena inħares lejn jien se nakwista dak il-mument, nara kif nagħmel il-flus inġibhom anki b'mod li xi kultant mhumiex b'mod healthy, l-importanti li jien għandi l-flus ħalli jiena is-sodisfajt li l-nifsi dak il-moment. U għaw min jirraġuna u jgħidlek jiena il-lum tiegħi. Jisu li easy way, naddi mill-eżami bla ma nistudja, jkoll il-flus non fuq minn ma naħdem, jisu li easy way, la? Li hija parti minn lifestyles hija, jiġifieri jekk inti tħares. Naħseb jien anki meta qegħdin nitħattu fuq użu ta' sustanzi u użu ta' drogi, jew inkella anki użu ta' mobile eċċessiv, kulħadd għandek l-instant gratification, dak li jiġifieri qed jisna bħala bnedmin f'dan l-aħħar 20 sena, 25 sena, 30 sena, tħallna f'modi komplessi ta' ħajja x'jiena nħares għandi żmien, alright, għandi daqsxejn ta' żmien, jien nara differenza kbira fil-modi ta' kif aħna imbdilna il-lifestyle tagħna nbidel, l-affluenza qiegħda tagħmel qed taffluwixxi ħafna l-ħajja tagħna, jiġifieri għandek dawn is-sistemi kollha li qegħdin jimpattaw fuqna u fuq il-mod ta' kif ngħix. Naħseb Noel laqat ħafna topics jiena li kif qal tajjeb Noel il-lifestyle jikkontribwixxi. Imma importanti li niftakru l-instant gratification marbut ma' ħafna affarijiet, ma' ikel, ma' pjaċir, ma' sess, ma' social media llum. Ġifieri, u dejjem ħanerġa' mur għall-ewwel punt li qisek l-instint dejjem ħajdlek mur għalija il-biċċa tax-xogħol, ġifieri ħafna iktar faċli iċċedi għalija, għalhekk il-ħin kollu u kif qal tajjeb Noel is-soċjetà qed tikkontribwixxi għal ħafna affarijiet, għax nitlu ħafna topics issa, li da għedin naġevolawħ l-internet, tara tfal l-użu tal-internet, eżempju, naħseb eżempju ma' ġenerazzjoni iżgħar ħafna iktar diffiċli biex tikkultivalhom li isma' tistenna. U plus anke s-sistema, is-submitja dak issa mela online, tistenni s-sada, ġviri anki s-sistema edukattiva kważi qiegħda titma' għall-instant gratification jekk qabel jien naf sempliċement kelli nagħmel biċċa riċerka, irrid noqgħod immur il-librerija u nsib il-ktieb issa kollox available dak il-ħin allura anke aħna jiena bħala ġenitur ġieli nqabad fiha t-tfal tiegħi nitmaħħilhom jien ejja neħilsuha fiċċuha issa u ma ngħidulhomx stenna aħdem il-proċess kif suppost. Ġifieri, naħseb jiena kif qed jgħid tajjeb Noel hemm ħafna sistemi dal-lifestyle huwa integrat huwa parti anki minn kif nimixi għat-teknoloġija, kollox available buttuna m'għadux iż-żmien jien naf li għandi tzija sejra l-Ingilterra u ngħidilha ġib li dak, u rrid nistenna l dit tmur tiġi lura mbagħad nintaqa' magħha, illum ħanaqbad nitfaħħa online u ġie għandi anzi nagħmel subscription li jaslu iktar malajr għax qasdik ma rrid nistenna li jaslu, ġifieri. Jisu fl-istess jien tissemmi wkoll kumditant. Ġifieri jisu li jiena ordnajt xi ħaġa online u f'24 sija kienet għandi hija kumdità. Li jiena biex nagħmel riċerka għamiltu minn fuq il-laptop minn fejrit jiena hija kumdità wkoll. Imbagħad iridu nqogħdu attenti imma li dik il-kumdità ma timmanifestax ruħha kif semma tajjeb Noel f'imġiba li iktar perikoluża. Għax jekk jiena ħanallem li l-nifsi, mela ftit ilu kienu għamlu biċċa riċerka u sabu fejn hemm iktar ħwienet ta' fast food, hemm iktar nies obiż. Jiġifieri, iktar ma ħanżid l-aċċess għal xi ħaġa ta' malajr, jiena iktar għandi ċans tikkrea problemi. Issa, jekk jiena ma nallimx li l-nifsi nistenna
diffiċli biex jiena nallem li l-nifsi immur għal dik li tiġi biktar żmien. Ġifieri, jieħ nallem is-sens tiegħi li mmur mal-pjaċir mill-ewwel qiegħed nitimgħu. U s-sens tiegħi ta' bżonn qiegħed iktar nifgaw ħanejt hekk. Issa ħnidħol ġo xi ħaġa naqra iktar komplikata. Iktar ħankun il-bot mill-kuntentizza x'jiena ħanitma' li l-nifsi mill-pjaċir ta' dak il-ħin, mill-pjaċir ta' dak il-ħin. Li qed titkellem fuq inti hija l-effett tad-dopamina, mhux biex insaħħaħ li qed tajt int. Sibna riċerka ta' Fisher li tajt il-ħila tal-moħħ li jirċievi sodisfazzjon mill-ewwel minn affarijiet bħal likes fuq il-medja soċjali, tixtri online u l-affarijiet jaslu mill-ewwel, tipproduċi rilax ta' dopamina, issa nispjegaw x'inhi dopamina wkoll. Sustanza kimika fil-moħħ li tgħinna nħossuna kontenti ta' dak il-ħin, għax hija xott ta' kimika ġo ġisimna, ħassejna kontenti, però ma jdumx, dal-feeling ma jdumx. U l-flip side ta' dik, li jekk jiena ma nimxiex mal-instant gratification, moħħi jipproduċi kimika oħra u ħawasni tens. Il-maqlub. Il-maqlub. Ġifieri, letteralment inti biex ma tmurx f'dil-biċċa titmur kontra il-mod kif inti wajerjat. Letteralment tgħallem lilek innifsek taħdem differenti. Bid-differenza naħseb li jettajt intuwa li qabel konna neħduha jekk jiena rrid flok mill-Ingilterra, ħanistenna tzija, forsi ġibuli fil-birthday, mela jiena għandi 3 xhur biex jiġi dal-flok. Illum 3 xhur. Awtomatikament ma kienx hemm. Eżatt, ma kienx hemm option oħra, allura moħħi mhuwiex qed inderrieħ li ridu issa, waqt li llum għandi l-għażla u għandi l-option li il-flok ħajġi fi żmien 24 siegħa. Allura mbagħad jekk ħajdu iktar minn 24 siegħa. Alla volja forse ħanibsu x-xahar id-dieħla, imma ħatoħol dik it-tensjoni. Għax dik li. Ħanikkomplejni ħanċempel. Int l-ewwel semmejt il-kumdità, jekk oġġett vera għandek bżonnu fi żmien jumejn u nnexxielek tirranġa shipping biex jiġi fi żmien jumejn hemmhekk korrejt kumdità. Imma oġġett li taf li m'għandekx bżonnu u xorta nagħmlu għallum il-ġurnata. Hekk jista' jiġi iktar kmien inħallas biex jiġi iktar kmien nagħmilha xorta. U meta ġifieri hemmhekk imbagħad qed tara li mhux għax kumdità. Għax hemm dil-biċċa xogħol tal-gratifikazzjoni. L-instant gratification. Fil-eżempju ċar li jiġini f'moħħi huwa il-posta normali u l-email. Sa ftit ta' żmien ilu, sa 20 sen ilu ma kellniex email. All right, konna nibatu kollox bil-posta u mbagħad biżmien daħlet il-fax, imma xorta inti trid iż-żmien tiegħek biex inti tipproċessa ittra, waslet, batlek l-arrangement, imbagħad ħadimt fuqha, imbagħad bat ir-risposta, jiġifieri proċess ta' miżerjament 7 ijiem 10. Illum il-ġurnata għandek email u bniedem kważi jistenna li mhux tirrispondi ħlada, imma tirrispondi within suqħa ma nkunx within an hour, etc. Jiġifieri, u l-mistoqsija tiegħi hija issa hemmhekk għandek kumdita jew għandek sistema li kważi qed iddaħlek b'mod awtomatiku fi proċess ta' instant gratification illi il-kumdità qed tikkawżalek iktar stress u tensjoni u l-verità hi li l-ħajja tagħna qed issir iktar maġla b'tali mod li kważi lanqas ikollna ċans naħsbu u nirriflettu fuq dak li nkunu qegħdin nagħmlu. Issa biex nkunu ċari li narmu il-laptops u nerġgħu nistennew it-sija ġejja mill-Ingilterra. Ma ħatasal qatt u jiena ma naħsibx aħna nistenna 3 xhur. Ħaġa tant nibda l-wejt tiegħi 3 xhur oħra qasib nistenna nibsu dak it-top. Allura rridu insibu mod kif ma nafx hix possibbli li nieħdu ħsieb l-instant gratification tagħna. Alla vera ngħixu f'sitwazzjoni fej jekk jiena rrid taxi fi żmien 4 minuti ħajasal jekk le ħaniftaħ app oħra u nsib taxi minn app oħra. Dik hija l-verità. Mhux hekk u jekk qed nordna l-ikel, ħanordna l-ikel skont kemm hu l-bogħod. Naħseb l-ikel huwa eżempju tajjeb imma. L-ikel huwa eżempju tajjeb għax fil-verità bniedem għandu bżonn l-ikel. Issa, bniedem jista' jgħallem lilu nnifsu jiekol aħjar u ma jċedix mal-instant gratification. Kif tajt l-eżempju inti ngħidu tfal isma' tieħux dik iċ-ċikkulata x'u mbagħad m'intix ħadd ikoll l-ikla li għandek bżonn awtomatikament qed titrejnja fuq hemm. Imma again, jien l-iktar ħaġa li tippressjonani fuq dat topic li hija ħaġa ħafna iktar sottili milli taħseb u meta bdejt naħseb fuqha ġifieri meta qed li fuq xiex ħanitkellmu
Sempliċement il-frott. Għasadna nafu xiġifieri il-frott fl-istaġun tiegħu jekk irrid il-frawli s-sena kollha. Qabel ma kien iċċek l-istorja u jekk trid orrajt hemm frott li naraw iktar fis-sajf eżempju, imma jekk trid iġibu minn x'imkien, tista' ġibu mill-parti l-oħra tad-dinja. Imma awtomatikament li jiena għallimt li l-nifsi li l-frawli nista' nieħdu meta rrid, jiena hemm ċertu demands. Jekk nipprova nfihjem it-tifla tiegħi ngħidil isma' le taf frawli fl-istaġun tiegħu. Tgħidli lex fl-istaġun tiegħu dak għastaf xiġifieri, staġun jiġifieri. All right, teknoloġija mxiet u tagħmel ħafna ġid u naqbel miegħek ma nistgħux immorru lura, qas irridu mmorru lura għażmien li l-informazzjoni titoqgħod ġiba biċċa minn hemm u biċċa minn hawn, issa għandek kollox qed fingertip, jiġifieri u tista' imma l-effetti mbagħad li qed ikollha fuq il-bniedem u naħseb jien hemmhekk imbagħad jidħlu lill-ġenerazzjonijiet iżgħar ma jkunu iktar ħajkollhom predominantly l-instant gratification ħajkunu iktar ifittxuha għax huma hemm ħafna iktar affarijiet li forsi qas nirriflettu fuqhom li ditu ilha anke sempliċement jinġieli naffaxxina ruħi nara żgħar. Iktar ma jkunu żgħar meta jaraw monitor daw jaħsbu li tista' tmissu. Tant imdorrin li kollox qed touchscreen li meta qed jaraw monitor normali daw u jippretendu dak il-ħin li ħajjeħdu riżultat. Ġifieri daw l-instant gratification qed ifittxuha meta jitilqu jimxu mill-ewwel ħajibdew ifittxuha. Li għandha x'taqsam ħafna mad-dopamina ġifieri naħseb jiena mod kif tista' forsi tevita l-instant gratification kemm jista' jkun huwa li tevita ċertu stimulazzjoni għal ħin twil fit-tfal, ġifieri dillum il-ġurnata hija riċerka kull fejn tħares hemm di riċerka hija approvata fuq l-ipprovata li moħħi tfal speċjalment qabel l-adolescenza u anke fl-adolescenza għadu qed jiżviluppa u jekk inti ħadderriħ li d-dopamina tiġi release ġo ġismu kuljum u l-ħin kollu, meta suppost id-dopamina hija ir-reward chemical li jiena wara li għamil biċċa xogħol waqaft u għadt proset Matthew, jien naf ħsilt il-karozza. Waqaft ħares il-karozza tajt proset, għamil ġurnata xogħol. Ħassejt dik il-sodisfazzjon. Met inti dak is-sodisfazzjon qed tħossu l-ħin kollu għax ċellajt ritratt u bdew jituk il-likes. Jew qed tilab logħba u tlajt livell. Hemmhekk qed titma' il-moħħok dik il-kimika l-ħin kollu il-kimika nifisa tanti tajba u tanti tik pjaċir u tħossok king letteralment, tħossok tajjeb taf kif tħossok l-aħjar wieħed dak il-ħin. Li ġismek u moħħok mhumiex maħluqin biex tħossa l-ħin kollu dik, jekk ħad tħossa l-ħin kollu, ħajjiġi moħħok ħanuża kelma kbira speċjalment bikom it-tnejn fuq il-mejda, addict ta' dik l-emozzjoni, ta' dik il-kimika, u ħatibda tfittix ħin kollu. Sal-punt li jekk inti tifel ta' 5 snin u għommok għarit li ħagġiblek ta' silma u dammet biex iġġiba, illum sir narawa li jkun hemm violenza, li jkun hemm aggressjoni għax intat li ħagġiba issa. Fil-fatt kulħadd rom dawk il-videos fuq l-internet ta' tfal li joħdulhom it-tablet u jagħmlu xenata kbira ħafna x'kienu esposti u dak naħseb dak jipprova din perfettament li meta kellhom id-dopamina kienu sodisfatti meta ħassew anki t-tensjoni kienet super eżaġerata. Forsi eżempju żgħir ta' dak li għaddek kif qatt għax u eżempju sempliċi li nġibuh mal-persuni li ltaqgħu magħhom. Jekk inti ħadd biċċa kejk partikolari ta' ċikkolata. Inti ħassejtu tajjeb, ħassejt il-gratifikazzjoni tiegħu id-dopamina, id-dopamin rush tiegħu ta' ċikkolata. Imma jekk inti terġa' tieħu dak il-kejk l-għada, ir-rush ma tkunx dak is-sodisfazzjon ma jkunx ikun hemm imma ma jkunx daqshekk qawwi bħall-ewwel darba. U b'tali mod li jekk inti tieħdu kuljum dak il-kejk, fl-aħħar tax-xahar il-kejk laqqas jogħġbok laqqas tibda tħares leh. Sewwa u dik il-kik, dik is-sodisfazzjon, dak il-pjaċir tiegħu ma jibqax hemm. Qisu mhux l-istess kejk għadu, imma l-effett fuq is-sistema ma jkun jibqax l-istess. Il-moħħ jidrom dan l-affarijiet, dan il-proċess jidrah. U dan il-proċess mhux biss fil-kejkijiet qiegħed imma fi kwalunkwe ħaġa li aħna jkollna x'naqsmu magħha. Jiġifieri mekk hemm qisu catch-22.
Ġifieri inti qed iżżid issa elementi ieħor ta' diskussjoni li mhux tal-li mhux ħelti li inti dejjem qed tfittex din id-dopamina, imma iktar ma inti qed tfittixha, iktar għandek bżonn trigger iktar qawwi. Eżatt. Qed naraw fil-pornografija li inti jiġu għall-għajnuna nies jgħidu x'qed nara affarijiet li qatt ma mmaġinajt f'ħajti li ħankun qed nimmasturba lihom. U meta tħares lura huwa li tant draw jġibu dik id-dopamina bil-pornografija li mbagħad dejjem kellhom jeskalaw dak li qegħdin jaraw. L-istess ħaġa fix-xorb, fid-drogi, l-istess ħaġa fis-sess. Min iġib dik id-dopamina, kulħadd iġib id-dopamina mis-sess, ma min ifittex is-sess għal dik id-dopamina, dejjem ħajfittex affarijiet iktar komplessi biex iġib dik id-dopamina. Xi kultant anki f'affarijiet li forsi fenna fin speed. Is-suq b'ċertu speed. Inti dejjem titiżid l-speed ħalli inti dik id-dopamina tkompli għax wara kollox anki id-dopamina minn nfisha hija sustanza li hija addictive u li dejjem iktar ma iktar irridu. Jiġifieri Jien qed nisma'kom titkellmu bħala ġenituri sa nitkellem, ovvjament inkwetani l-biċċa xogħol. Hemm kontroll, jista' jkolli kontroll, jien naf li ma jkollhomx it-tablet dik nista' nikkontrolla, però affarijiet oħra x'nista' nagħmel biex jien it-tfal tiegħi tkellimna fuq il-biċċa, però għandi kontroll sa ċertu punt ta' biex ma jkun hemmx id-dopamina nħin kollu fit-tifla tiegħi. X'nista' nagħmel aktar apparti milli nikkontrolla pereżempju il-ħiniet li tagħmel fuq il-medja soċjali u affarijiet hekk. Naħseb dik l-ewwel ħaġa u naħseb hemm affarijiet oħra li meta nirrifletti ninqabad nagħmilhom miljun darba. It-tifla għandha bżonn xi ħaġa, ngħid ejja neħilsuha. Naħseb dik li ejja neħilsuha rridu innaqsu minnha. Irridu nimxu iktar mal-bżonn u nqas mal-aptit ħanejtek għax jkunu affarijiet tajba ta' jien għandha bżonn ktieb. Ma jidilix nistennew il-ġimgħa d-dieħla, naħseb jekk nitalmu tfal tagħna kważi għall-ebda raġuni ta' xejn ngħidulhom ejja nistennew, forsi iktar jidħol fihom bħala valur għax kif nafu kif di tiġi bir-repetizzjoni li nibda nfittixa kif qed jgħid tajjeb għax jien nagħmilha u niġi niddependi minn fuqha biex nagħmilha. Naħseb nista' nkissirha jekk immur fuq in-naħa l-oħra u nistenna. Naħseb ħadd ma jista' jmeri li l-iktar ħaġa li taħdem kontra instant gratification li tiddilejja, li tistenna u tistenna u tistenna. Li eżempju tistenna l-lum ma dix teżisti li tistenna sal-birthday, tistenna sal-miliet, tistenna sa ma tagħmel xi ħaġa li hija jnaf festa tal-familja biex tgħaddi li ħda l-ktieb jew inkella dar rigal li inti għandek aptit tieħu ġilat, issa nistennew il-mammi mmorru flimkien il-lejla. Naħseb jiena dak huwa mod kif inti dejjem tipprova anke miegħek innifsek li tajt isma' għandi ftit sigaretta, għandi ftit ċikkolata, ħanoħodha nofsi oħra flok noħodha issa. Apparti d-delay li hija tajba, jiġifieri nitgħallem jien nistenna u niddixxiplina li l-nifsi minn dak l-aspett. Naħseb jien hemm xi ħaġa oħra iktar forsi kruċjali li jien nibda naraf x'inhu verament bżonn, semmija Leon. X'inhu verament bżonn u x'inhu verament kapriċċ, fis-sens illi int semmejt xi ħaġa, ma inti mmorru nixtru riġġelat, ħammur ejja nistennew il-lejla il-mammi ħalli mmorru nixtruh flimkien. Il-bżonn u l-ġelat jew li jien ħammur mal-mami flimkien. Fimt? Il-bżonn hu li jiena nibni dik ir-relazzjoni, il-bżonn mhux il-ġelat, il-ġelat kważi di cherry on the cake. Semmejna s-sess. Is-sess huwa xi ħaġa importanti, huwa xi ħaġa importanti għal diversi raġunijiet, però is-sess fih innifsu huwa importanti jew is-sess hu xi ħaġa li qed isaħħaħ ir-relazzjoni, qed forsi nikkumplika l-affarijiet, imma x'inhu l-bżonn? Ħafna drabi qegħdin ngħixu f'soċjetà li s-soċjetà li ilna tpinġielna ċertu kapriċċi bħala bżonnijiet fejn fil-verità ma jkunux. U aħna nkunu rridu, dik dejjem infittxu, dak li minn għalina huwa bżonn. Inġib eżempju żgħir ta' jiena x'inhu l-bżonn tiegħi li jiena ikollix nilbes jew li jkollix nilbes ħwejjeġ tad-ditta. Sewwa, b'tali mod illi jiena meta xtrajt ċertu tip ta' ħwejjeġ hemmhekk inħossni tajjeb jew inkella
għax ma xrajt ċertu tip, allura ħanħossni ħażin. Il-verità hi il-bżonn x'inhu u fi kwalunkwe ħaġa, jiġifieri jekk jiena għandi qiegħed ngħix ġo familja jew qiegħed ngħix fuq ix-xogħol għandi l-kollegi fuq ix-xogħol. X'inhu l-iktar ħaġa importanti? Ir-relazzjoni tiegħi mal-kollegi jew li jien eċċivjajt u l-ħaqt waħdejt il-sħabi. Qed inġib eżempju illi xi kultant bniedem ifittex ċertu forma ta' pjaċir li fl-aħħar mill-aħħar once li jakkwista dak il-pjaċir jgħaddi f'malajru u ħajjikkawża dak il-vojt imbagħad. U għat jisemmi wkoll li jisu mbagħad mentalità individwalista wkoll. Għax jekk jiena qed niġru wara s-suċċess tiegħi, qed niġru wara l-bżonn jew ix-xewqa tiegħi, u mbagħad hemm ċans li ma nibqax nagħti każ daqshekk, jiġifieri jekk it-tiflet tgħid li le irrid il-ġilat issa, din sietu li ħanodu s il-mami biex il-mami wkoll tgawdi l-ġilat, li tridu issa l-ġilat. U tridu issa l-ġilat biex dik ir-rax ta' zokkor itiha l-pjaċir li qed tieħu ġilat fil-verità. Allura anke kif qed tħares lejja bħala inti dak li ħatwassalni biex nieħu dik ir-raxxatura ta' zokkor. Ekku. Mhux hekk, allura meta jien ħanajdilha ejja nistennew il-mami, forsi iktar milli ħansaqsiha ħanispjegala li ħanistennew il-mami. Għax hekk ħansaqsiha, ċans ħa tgħidli mbagħad il-mami tiegħu jew ma tħobbux il-ġilat, jew issa nieħdu ieħor mal-mami. Ekku. Ġilat? Ekku. Tajjeb, allura li aħna rridu nkunu lesti bħala ġenituri, imma jien nemmen anke issa nitkellmu fuqna nfusna, li ngħidu le. Li jien niltaqa' ma' ġenituri li jgħidu li Mettju aħna it-tfal tagħna ma jgħidulhom qatt il-kelma le. Għax hemm xi filosofija li jekk it-tfal jgħidulhom le, ħadd tagħmel ħsara. Meta jien naħseb l-iktar kelma importanti li tajt il-luliedek hija le. Tantu hekk li huma stess meta jifmu is-saħħa tal-kelma le fit-terrible twos ma jafux jgħiduha. U għalhekk importanti li inti tallimhom jgħidu le, għax jekk mhux ħadd tgħidilhom inti le huma qatt ma ħajkunu kapaċi jgħidu lejhom infushom. Jekk jien ngħidilha u mela sabiħ tlaqgħu nieħdu ġratum meta l-mami nġibula ieħor. Ma nistax nistenna li meta mbagħad għandha 25 sena ħad tkun kapaċi il-xewqa tagħha tgħidilha le. Ma li aħna jkollna d-disciplina naħseb hija kelma le. Fil-fatt hemm saying interessanti, no makes you grow. Billi qed ikber mhix bliva, imma again ma rridux nissottovalutaw li s-sistema taħdem bil-kontra, s-sistema ir-reklami jgħidlek ikollok din għax di biss tista' tik pjaċir, hija xejn ma ħajtik pjaċir u tistenniex għax jekk tistenna ħadd ilħaq toħroġ ta' wara jew ħadd titlef iċ-ċans. Il-bombardament naħseb qiegħed il-ħin kollu, u qiegħed il-ħin kollu f'kull sezzjoni. Fil-fatt interessanti ħafna meta kont rajt biċċa riċerka ftit ilu li tgħidlek l-iktar nies li għalaw flus fil-ħajja huma dawk in-nies li kapaċi jfittxu id-delayed gratification. Hija fattur ħafna iktar importanti milli arrazza jew fejn twiliet jew dak, anke biex taqla l-flus. Jiġifieri fil-verità jekk aħna jirnexxielna, it-tfal tagħna ngħidulhom isma' inti iktar ħatasal b'din, issa naħseb iktar ħajrnexxiel infemmilhom b'xi ħaġa żgħar jien dak forsi l-slipper li semmejna l-ewwel milli biex ħataqla l-flus. Imma again meta anka jiena meta sibta dil-biċċa riċerka bdejt ngħid ġifieri mhix għax twilid f'dak il-pajjiż ħataq l-iktar flus jew għax hekk jew għax le. Hemm biċċa tgħid li jekk jiena kapaċi nistenna jien ħanaq l-iktar flus, ovvja, ħanieħu kors itwal u dak il-kors itwal ħajwassalni ġo lawrea ikbar, dik il-lawrea tiġi mħallsa iktar and so forth. U ħanżid biċċu ħamarjet tajt inti naħseb jiena minu kapaċi jistenna u jgħid le ħajjagħmel deċiżjoni aħjar. Għax met inti persuna li tmur għax-short term, anka jekk ħadd tagħmel deċiżjonijiet fin-negozju, jekk ħadd tagħmel deċiżjonijiet fir-relazzjonijiet jew fejn ħadd investi l-flus tiegħek, ħajkunu iktar deċiżjonijiet short term li fil-long term ħafna drabi mbagħad ħadbat il-konsegwenzi tagħhom. Għal naħseb jiena dik tgħin ukoll. U biex inkomplu ma li bdejna dik ħatejni f'kollox għax jekk jiena qed insuq
u xa tħarġ li ħażin, l-ewwel feeling tiegħi u li ninżel għalih. Jekk jiena mhix ħanitgħallem immur kontra dak l-istint. Jien l-instant gratification ħaġġibni fi trouble hemm. Issa, kif qed tajjeb inti, hemm instant gratification li nistgħu nużawha biex nimxu l-qudiem, biex nikkomunikaw. Għax inti li aħna nissoċjalizzaw ukoll hemm naqra instant gratification fiha. Jiġifieri jekk jiena ħanuża biex nissoċjalizza, biex nikber, biex all right, ma once li jiena ħanallem kif qal tajjeb naw l-ewwel sitwazzjonijiet fejn il-kejk u minn għalija ħajtini l-istess pjaċir, trabil ħajtini, għax ħajħroġ li t-sokkor. Interessanti ħafna xanka kif semma di huwa l-istint tal-bniedem, l-instant gratification għal-istint ġifieri il-fatt li tkun kapaċi tiġġieled dik diġà ħatajnek fuq ħafna affarijiet oħra mhux sempliċement fuq il-gratifikazzjoni istantanea, ġifieri naħseb. Hemm il-bżonn tal-ġenituri li niddixxiplinaw. Però nirridu nqogħdu attenti aħna wkoll għax bħal madna pereżempju sa 6 snin ilu ma kontx nimmaġina li ħad tkun daqshekk faċli, ma nafx naħseb 6 snin ilu kien diġà li jekk qabad nilġu issa 5 minuti oħra ma kontx nimmaġina llum ma nafx ngħaddi mingħajra. Ma nafx ngħaddi mingħajra. Qed nsemmu ver ġifieri jekk jiena diġà maġun 50 snin dil-biċċa xogħol naqgħod diffiċli biex nippretendi. Jekk ma norix minn naħa tiegħi modi li anke għalija le nista' noqgħod mingħajr dak l-oġġett jew nista' nipprepara insajjar id-dar normali, ġifieri jekk mhux qed nuri dik il-biċċa xogħol li jindi qed ndar it-tfal tiegħi li isma' qabadna l-ġuħ ġibna xi ħaġa. U hemmhekk fejn naqduha mal-emozzjoni, l-emotion regulation, li billi għandi l-ġuħ xorta nista' nistenna li nsajjar. Ħan semmi filosofija li relatata mal-gratifikazzjoni immedjata. Hemm filosofi bħal Epicurus li jitkellem fuq il-gratifikazzjoni instantanea jew nkella immedjata li hija riflessjoni tal-valuri soċjali u morali moderni. Ġifieri il-hedonisti jgħidulek li s-sodisfazzjoni immedjat hija xi ħaġa naturali bħal ma tissemmi inti u anke l-pjaċir u li nevitaw il-mart bħal ma semma Nobel ukoll. Imbagħad hemm filosofi bħal Kant li ġi wara li jgħidilna isma' il-virtu tal-karattru sot u tal-paċenzja huma importanti biex aħna jkollna sodisfazzjon fit-tul. Jiġifieri allura qegħdin ngħidu hawnhekk li d-deċiżjoni bħal ma tinti l-ewwel ta' bejn li ngawdi issa jew ingawdi fil-futur. Jien naħseb anki biex inkompli ma li qal Joseph. Jien naħseb li hija kwistjoni ta' bħalma alright, sa ċertu punti tnejn għandhom raġun, hekk naħseb. U kważi qegħdin jirriflettu dak li għadna fil-bidu illi aħna dak li nagħmluh biex nevitaw id-batija u jkollna il-pjaċir, is-sodisfazzjon, whatever. Però naħseb jien hija kwistjoni ta' training ukoll. Jiġifieri jekk inti għandek l-ewwel waqt li kien qed jitħaddet li jom dejt nitbissem għax ġieni eżempju ċar f'moħħi. Qed niftakar f'reklam li kien jixxandar fis-60s u fis-70s jippromuovi s-sigaretti għal persuni għal nisa li huma pregnant. U kien il-messaġġ kien jekk inti tpejjeb int ħajkollok delivery aħjar għaliex il-bejb ħajtwielet iżgħar. Illum il-ġurnata nitku, u illum il-ġurnata ngħid dawn kienu imġiena imma jekk inti tfittex daqsxejn u tmur lura ħassibhom dawn it-tip ta' reklami. U tibda tgħid imma għaliex illum il-ġurnata anki li tgħid l-ewwa importanti. Imma nemmen ukoll illi anki tfal tagħna ta' għandhom ċertu intelligenza li forsi aħna xi kultant nużaw il-kelma bl-Ingliż we underestimate them. U li tgħid le mhuwiex biżżejjed imma li tifhem għaliex għandek tgħid le. Jekk jiena qed nitħaddet fuq ikel anki jiena llum il-ġurnata minsemmi eżempju żgħir. Mhux li jiena xi wieħed dilettant imma illum il-ġurnata meta nitħattu fuq dieta qegħdin nitħattu fuq intermittent fasting. Sewwa li inti tagħmel ċertu ħin mill-ġurnata li inti ma tikolx ma jfissirx li ma jkollokx aptit imma int qed tiddixxiplina lilek innifsek li inti f'dawk il-ħinijiet ma tikolx. Jiġifieri hemmhekk li ġa dieħel il-kunċett u hemm raġuni imma għaliex qegħdin nagħmluha, jiġifieri
il-fatt li għalkemm għandna soċjetà li minn banda qed timbotta u timforza forma ta' instant gratification, forma ta' isma' jien irrid il-pjaċir iridu f'malajr issa, però mill-banda l-oħra jekk inti trid takkwista ċertu sitwazzjonijiet li kollok figura sabiħa, li kollok ġisem b'saħħtu. Importanti li inti titgħallem tagħmel ċertu disċiplini fuqek innifsek, jiġifieri li inti tieqaf taħseb u tgħid anke din, imma din hi vera bżonn. Jiena vera għandi bżonn naqbad il-karozza biex jien immur sal-ħanut jew jien nista' mmur bil-mix qed inġib xi ħaġa. Il-bżonn, fejn hu l-bżonn? Il-bżonn x'inhu? Il-bżonn hu li jiena jkollix nikol issa jew li jien nista' immur insajjar bil-kwiet nieħu gost li qed insajjar forsi għandi tfal qegħdin miegħi. Imma jien irrid nagħti skop għall-affarijiet, nerġa' ngħid għaliex jien qed nagħmel dak li qed nagħmel. Fejn forsi kif qabel ma bdejna konna qegħdin nitħattu bejnietna irrid dak li rrid x'in irrid u kif irrid. Bil-banda l-oħra il-kontra tagħha huwa imma għaliex jien qed irrid hekk, għaliex jien fejn irrid nasal. Qed nitbisma xi sem il-programm wara għaliex. Sorry? Qed nitbisma xi sem il-programm wara għaliex. Okay. Jiġifieri għandek dan it-tip ta' jien insib li l-nifsi, naqbat li l-nifsi u ngħid mhux dejjem irnexxi li nagħmel, imma naqbat li l-nifsi ngħid imma jiena għaliex qed nagħmel vera għandi bżonn jiena fejna fiha. Inġib eżempju żgħir ta' għandi f'moħħi ċertu tip ta' xogħol ikun pendenti fuq moħħi, imma ngħid le issa importanti li jien nieqaf u nistrieħ ftit għax moħħi ejja. U fil-verità, jekk jiena ħammur impoġġi fuq il-kompjuter minkompli nipprova naħdem, moħħi tant ikun għajjien illi ma nikkonċentrax. Allura l-bżonn tiegħi jien verament għandi bżonn. Moħħi forsi jkun irid jeħles minn ċertu affarijiet, imma jiena x'għandi bżonn bħalissa. U li jiena bħalissa nistrieħ jew inkella bil-maqlub jien bħalissa għandi bżonn li naħdem. Jiġifieri nifhem għaliex imma mhux ġast kemm ngħid le, nifhem il-bżonn għaliex. Jien għadni naqra moħħa l-Epicurus u Kant għalfejn għax naħseb tajjeb li nsemmu li peress li wieħed qed insemmu filosofu li ġifit 300, l-instant gratification trid jew ma tridx kienet diffiċli biex issiba għax titaqbad li kelli tittiekol, tmur jekk għandek bżonn xi provisions titmur ġora ħal il-bot minn tiegħek biex tasal kollok iż-żiemel b'saħħtu, ġifieri mingħajr ma jrid, dak kien iktar iwajrjat li jgħid le dik tajba għax imma dak kien il-ħin kollu jistenna. Mentri Kant li ġi fis-1700s ġa beda jara id-differenza għax it-transport beda jitjieb, id-dinja bdiet tiċkien, allura instant gratification bdiet issir problema. U għalhekk ħaner ġambur fuq tal-istint, l-istint jilab logħba għax il-bniedem fil-bidu kien iktar faċli għalih imur mal-istint ma kienx hemm liġijiet. Fil-fatt anke meta nqogħdu nitkellmu fuq il-liġijiet antiki, naħseb ħanidħol ġol kontroversja ħanejt hekk. Kulħadd isemmi l-Inkwiżizzjoni. Jekk tara l-Inkwiżizzjoni impar mal-liġijiet ta' dak iż-żmien presso poco hemm kienet bil-kemm ma jgħidlekx kien inqas ħarxa. Imma jekk ħataqbada u toħroġa, issa l-istess l-instant gratification, jekk ħanaqbad u nipprova ngħix Epicurus ġillum, wis probably l-ħabs ikun, għax ovvjament ħajmur ma l-instant gratification. U l-instant gratification kif għedna ħaġiba fil-problemi jekk neżaġeraw biha. U naħseb kieku jiġi naraw filosofu kif qed jitkellem il-bieraħ, anke minn hemm naraw differenza, jgħidu kalmax kollox available, tudi taċċu febbatin letteralment, u kif edna tajjeb it-tfal tagħna. Kollox letteralment hekk ifittxu, u anke tfal di ma tistax issibili minn fuq dik leb, di ma tistax issibili. U il-mod kif aħna qed niddevelopjaw dil-fissazzjoni fuq l-estremi, anke sport, jekk sport tagħmel iżejjed, għax għandna l-aċċess. U l-aċċess jibda jkrea iktar problemi. Għalhekk kif qal tajjeb Noel, naħseb mhux biex nerġgħu nitlu għaliex importanti ħafna f'dil biċċa tax-xogħol,
li jiena naħseb għalfejn qed nagħmel ċertu affarijiet u għalfejn tfal għandi nħallihom jistennew u għalfejn jien stess għandi nistenna. Kont qed naqra wieħed mill-aħjar eżerċizzji jgħidulek jekk tibgħat messaġġ tistennix reply dak il-ħin. Fatt hawn isa kultura anzi li qas tħares qabel siegħa ħalli inti tgħallem lilek innifsek tistenna. Aġġieli qabdu fi aħna da fejn qiegħed. Issa jekk tirriflettu naqra 20 senilu, telefon id-dar jekk mhux qiegħed hemm, baj. Tistenna forsi ġurnata oħra jew u t-tiftijem minn qabel ta' flaħat ċempel dak il-ħin, ġvijem ċertu stennija, niftakar ċemplu ċertu ħina ġirħas, ġifiri, kienem dik il-sensa stennija, ma ħantikom dal-kas li xaħat bħali li jiena bniedem li naħdem ħafna u nin naħseb jiena vittma ta' instant gratification, jiena l-affarijiet irridhom il-bieraħ kista jkun tajjeb. Jekk hemm l-aċċess, għax l-aċċess jagħtem. X'nista' nagħmel jiena biex nirregola b'mod prattiku, jiġifieri x'nisa b'mod prattiku biex nibda nirregola f'dal affarijiet. Jiena naħseb dak li qatt jiena l-ewwel, nifhem il-għaliex. Alright, u mhux il-programm jismu il-għaliex. Għax il-verament għandi bżonn nifhem, imma jiena dan fejn ħan wassalni. U tu nieqaf, jiġifieri nitgħallem nibrejkja u nifhem il-bżonn, imma il-bżonn irid ikun bżonn vera, jiġifieri xi kultant jien niltaqa' ma' nies illi il-vera trid tpoġġi bil-qiegħda magħhom u flimkien naslu li jaraw il-bżonn. Ħanġib eżempju żgħir. Jiena għandi persuni li jiġu għandna għat-terapija, id-deċiżjoni tagħhom hi illi dawn ma jħarsux lejn Facebook. U jiġifieri ilhom xahrejn ma jkollhom aċċess għal mhux li jkollhom ċertu ħin matul il-ġurnata. Le, jiena m'għandix aċċess għal Facebook full stop. Għaliex għax għandix nambih. Kif qed jaffettwani. U bl-istess mod ċertu sitwazzjonijiet oħrajn. Isma' jiena għandi bżonn immur nagħmel ċertu eżerċizzju. Dak il-ħin il-mobile ħajkun bitfi. Fejn qabel kważi ma nitilquhx il-mobile. Ma diġà qed nimmaġina il-moħħ jgħidlek imma jekk jiġi xi ħaġa xi ħadd, imma jekk di xi ħaġa għandek bżonna issa. Meta jien stess ħa nirrifletti fuq il-bżonn, moħħi ħa jikkonvinċini li dan huwa bżonn. Għax jiena mgħallem li anke prodott illum il-ġurnata cause you deserve it, cause you need it. Vera? Allura anke jekk tara il-mod ta' ħajja kif ngħixu, moħħna hija tiggerjat biex jemmen li dan għandi bżonnu jiena. Jiġifieri jien li qed nipprova ngħid mela biex forsi niftijem aħjar ħankun iktar drastiku. Hija kważi paradigm shift. Illi inti qed tmur kontra dak li s-soċjetà qed tgħaddilek messaġġ. Inti m'għandekx Facebook int. Le, m'għandix. U I'm happy li m'għandix. Le, isma' għax forsi jiġrilu xi ħaġa, ma sorry, qabel meta ma kellniex il-mobile u kien jiġri xi ħaġa kien jiġri. Sa huma x-xorta konna noqogħdu, jiġifieri. Hemm dawn it-tip ta' u l-bżonn x'inhu? L-bżonn bħalissa hu li jien nkun jgħid bi kwieti. Għaliex jekk aħna nħarsu mbagħad lejn l-effett tal-ħajja in the long run, tant saret dinja maġla li m'għandniex ċans naħsbu li l-moħħ jgħejja. Il-moħħ jgħejja u li llum hemm studji li jgħidulek ċarotont li inti importanti tagħmel ċertu ħin fil-ġurnata fejn int ma taħsibx, jew tipprova ma taħsibx, illi inti ħanuża l-kelma tiċċassa. Għadix tant inkunu għaddejjin u inti qiegħed għajt ma għandek dan il-meeting imbagħad in between sakemm tmur minn meeting għal ieħor trid tagħmel ċertu telefonati on the way u nibqgħu sejrin. Jiġifieri kważi ħajja nimxu 30 sena lura. Meta aħna kellna ċertu xogħlijiet li kienu iktar manwali. Fejn inti ma kellekx aċċess għal din il-ħajja maġla, ix-xogħol stess minnu nnifsu kien jislowjak. Għax inti qiegħed tagħmel ċertu xogħol manwali, hemm il-ħin, il-moħħ qiegħed relax, imma mhux qed jaħseb, mhux qed jaħdem jiffoka biss fuq xi ħaġa partikolari, mhux jiġri minn hawn għalien u anke nkunu qegħdin insuqu. Illum is-suq
għandek il-mobile qed iċempillek, daħallek dan il-messaġġ, imbagħad għandek ir-radio għaddej, imbagħad ħireġ karozza minn hawn u jiġifieri. Issa titkellem fuq l-istimulazzjoni li tinderu l-moħħ. Dak li semmejt int fil-bidu. Sanilu dibħal meta xi ħadd jgħidli mort in-Nepal jew mort l-Indja u għamilt retreat ta' ġimgħa u vera ħassni zen u ġejt Malta provajt ngħixek il-ħajja. Jiena lija ma tista' jien naħseb jekk taqbad l-iktar mank kalm ġol Indja li għadġu l-monastieru hemmhekk tajjeb maqtuħ minn kulħadd u titfgħu nofsinhar ġo trafik ta' sliema ma naħsibx li mhux ħajżarrat, naħseb jitgħallem iżarrat. Għax hemm mod u mod, jiġifieri dak li semmejt inti ta' 30 sena ilu illum il-ġurnata, onestament, ma nafx taħsbu intom, ma naħsibx huwa possibbli. Jiġifieri li ċempel waqt meeting u ieħor jista' jkun li qed inderru l-moħħna jiġi stimulat il-ħin kollu. Sal-punt li llum jekk qed tara series jekk ikun twil iktar minn siegħa ma taraħx. Illum in-nies qed imorru għal series flokal film għax in-nies ma jissapportux satej jew siegħa u nofsa ma jaraw kif ħajjispiċċa dan il-film. Jiġifieri mhux qed ngħid affarijiet estremi, naħseb jiena kull ma qed jismana qed jagħti brasu jgħid iva. Però sa ċertu punt, skużani. Kompli. Però sa ċertu punt naqbel 100% ta' jiġifieri. Però sa ċertu punt in-naħa l-oħra illum il-ġurnata qed ninnutaw skejjel pereżempju illi jieħdu l-istudenti tagħhom livins u jgħidulhom bla mobile. Inti għandek livin, għandek dawn it-3 ijiem, il-mobile biss pereżempju bejn dak il-ħin u dak il-ħin. B'tali mod li kważi issa nitħaddet b'mod forsi daqsxejn tekniku, l-istudent ħajkollhom il-withdrawals tal-mobile. Imma still qegħdin nippruvaw nagħmlu dak li kważi, mhux kważi, snin ilu kien jiġina naturali. Jiena naqbel ħafna ma li bdejt tajt inti Matthew li ma tistax tikkumpara ma 30 sena ilu. 30 sena ilu kollha konna f'dik iċ-ċirkostanza u xorta kien hemm ways kif konna nirranġaw jekk kien għal xi ħaġa. Però naħseb jiena tkun skuża se nirraġunaw. Li jekk ħatajt ħatamel satej minn għall-mobile, iġġib daw l-iskużi li wekk kien għala xi ħaġa. Da mhux qed ngħidlek tagħmel satej minn għall-mobile meta taf għandek xi ħadd l-isptar qed tistenna. Imma normalment iċ-ċans kbir x'inhu li f'dawk is-satej ma jinqala xejn. Se jista' jinqala ma ċans kbir. Il-probabilità li jinqala xi ħaġa naqbel miegħek perfettament. Fl-istessin qed insaqs dal-mistoqsijiet ovvjament għax jisna kulħadd qed jaqbel u importanti nifhem anke min-naħa l-oħra. Fl-istess ħin jekk jiena mort nimxi jew mort dak is-satej biex ninqata' minn kulħadd, iċ-ċans huwa li tfajt Spotify, tfajt xi podcast bħal da ġew id-nejja biex waqt li qed nimxi xorta qed nitgħallem xi ħaġa. Issa jekk jiena ovvjament ma ħadx il-Walkman miegħi biex nisma' podcast kelli nieħu il-mobile. Biex il-mobile nisma' l-podcast, iċ-ċans huwa li għandi l-internet mixawr. Mela jiena nisma' l-podcast jekk smajt lin tiġix tgħidli. Bla ma trid idejja b'mod awtomatiku daħal ġobut u fetħu. Għadna ħsibt li ngħid tgħid nistenna nofsija biex niftħu. Naħseb dik id-delay semmiljon id-delay. U dik propju l-ironija li jiena nagħmel affarijiet biex nirrelassa waqt li qed nagħmilhom qed nirrispondi l-emails. Letteralment ħassar issa aħna nitkellmu jien il-ħin kollu nieqaf naħseb u semmejna l-eżempju ta' tfal fl-irtir tal-iskola bla mobiles. Tajjeb li forsi nirriflettu daw għas-suppost għandhom mobile għax is-social media ddiżinjata li kollok 13 il fuq. Imma tant hija ngranata fis-soċjetà li qas naħsbu fuq minn fejn suppost qed nitilqu. Jien l-ewwel wieħed jiġifieri jekk għandi bżonn nikkuntattja l-itfal tiegħi jrid li jkollhom mobile u ngħidilhom qis li meta nibatilkom tirrisponduni, jiġifieri filli qiegħed l-edukatur, filli ġejt il-perpetrator. U l-perpetrator għax il-bżonn bżonn immaġinarju. Bżonn manipulajtu. Bżonn li ġej minn biża'. Eżatt. U minn ansjetà. Jiena fil-fatt dak li kont se ngħid, hemm qisu iktar ma s-soċjetà avvanzat. Il-livell ta' ansjetà tas-soċjetà tala fis-sens li aħna qegħdin ngħixu jekk inti tħares nerġa' 30 sena ilu. Il-livell ta' ħajja
u ta' ansjetà fil-ħajja ta' 30 senilu kien jetaw. Iktar ma' għadda żmien, iktar aħna tlajna f'dik l-ansjetà. U tlajna livelli li għalina dawn il-livelli huma normali. Li kważi, u hemmhekk iktar jagħmel sens imbagħad l-instant gratification, għax hemmhekk ħajkollok dak il-relief momentarju minn dik l-ansjetà. Imma aħna laqqas biss qegħdin nirrealizzaw li aħna qegħdin f'dan l-istat ta' ansjetà normali li kważi x'in nifqu u nibdew neżlin minn dik l-ansjetà ħanħossuna ħażina għaliex dik mhijiex normali għalina. Jiġifieri għandek din il-komplessità kollha li qed taffetwa jew li qed titrigger jew ukoll l-instant gratification għax inti trid dak ir-relief u ħadd jieħu pjaċir b'dak ir-relief, dak il-mistri instantanju minn dik l-ansjetà li nerġa' ngħid kważi inti semmejt li jiena mmur l-Indja għax il-ħajja hemmhekk hija. Jiġifieri għandek dan xi kultant laqqas biss nifqu u narawh. Għalhekk importanti jiena nemmen li isma' ma x'inhu bżonn. Il-verità ħanġib eżempju forsi li jiena ma tantx. L-ikel qiegħed hemm mal-pjaċir jew biex jiena ngħix. Fejn hu l-lajn? Fejn hu l-bżonn tal-ikel? Il-bżonn hu li ngħix jew li jiġifieri just something to think about. U jien naħseb ukoll inti qed issemmi l-ikel, naħseb jiena li forsi aħna ġej minn ġenerazzjonijiet fej ta' qabilna batew il-ġuħ biex. Għala naħseb jiena hija l-pendulum tas-soċjetà wkoll li meta konna neqsim minn xi ħaġa, u mbagħad meta dik hija available u llum in-nies l-idea ta' flus, għax ma nasibx hemm iktar flus f'idej, naħseb l-idea tal-flus hija li għandna iktar, allura anka minħabba li jekk jiedu xi ħaġa nseħħdu loan, allura għandna xi ħaġa li ma naffordjawhiex imma fi żmien 40 sena nkun affordjawha. Allura ħabba li għandna idea li għandna iktar flus fil-but, allura din nonfqu iktar nistgħu. Meta qabel kważi kolli ngħid, allura kollha kemm aħna mbagħtu bl-instant gratification u qabel kellhom il-ħajja li tirrestringihom. U aħna l-lum il-ġurnata forsi l-ewwel ġenerazzjoni li rridu nitalmu nrażnu lil nfusna għax issa għandna l-fejn nrażnu lil nfusna. Qabel in-nuqqas aċċessibilità kien irrażżanna. Allura llum ma nidu nitalmu hija skill ġdida li mmorru kontra n-natura biex ma nagħmlux ħsara lil nfusna naħseb jiena. Ma nafx taħsbu intom. Sa ċertu punt naqbel miegħek għaliex jien għandi il-fortuna li nafx għandi ċertu ħbieb li għandhom 70 sena u 80 sena. U jgħidulek ċaru tont, imma missieri kien jgħallimni biex jien ma naħlix. Sawa, meta llum. Imma missieri kien jgħallim, jiġifieri kien hemm ukoll dak il-kunċett li jisma' ma tistax tarmi, ma tistax taħli mhux żmien il-ħela dawn it-tip ta' messaġġi. F'kelm oħra ma tistax taqbad u tberba, ma tistax taqbad għax ma ninsewx għandek dan l-spektrum bejn pjaċir u tbatija. Għax ma tistax taffordja li inti taħli għax taħseb għal meta m'għandekx. U dawn it-tip ta' messaġġi kontinu ma tistax toħra tmitt proverbju żej ma tistax tmitt saqajk il-barra mill-friex. Hemm dawn it-tip ta' konċetti ta' ukoll li qegħdin jirrestrinġuk biex inti il-messaġġ donnu dejjem hemm kien. Forsi llum il-ġurnata kif qatt int għandek iktar availability, għandek iktar soċjetà li qed tippromuovi dan it-tip ta' ħajja, għandna ekonomija illi taħdem billi inti tkompli titfa' fl-ekonomija, iktar ma tonfoq, iktar għandek ekonomija b'saħħitha. U allura l-ekonomija minn nfisha qed tgħinek, qed tħeġġek biex inti tonfoq ħalli l-ekonomija tissaħħaħ. U fl-aħħar mill-aħħar imbagħad kważi xi kultant jien nara li inti tispiċċa skjaf tal-ekonomija u l-ekonomija qegħdem malik. U llum kważi anke ġieli nara li dak li jkun jaħdem ħafna, iktar jaħdem ħafna, forsi għandu nqas ħin ta' kwalità, allura b'skuża x'jaħdem ħafna ma ħaqniex nixxi dik. Aqbadu xi ma ħaqniex mhux għalija biss, anke forsi għat-tfal jew għal tal-familja li qed inqatta nqas ħin magħhom u mara ixtrielu
Miskin. Għax aħna din niġu mrobbija biex inkunu konsumeristi. Dik il-biċċa xogħol li qed inġibu skuża bil-fatt li qed il-ħin ta' kwalità naqas, jew x'qed naħdmu ħafna, nġibu skuża għal xi għandna nixtru aktar. Mhux hekk bħala reward mbagħad, nitkellmu ħafna fuq vera fl-addiction li ħaqni tajjeb sustanza whisky ikel sess għax batejt. Għamil ġurnata xogħol mela allura ħaqni. Mbagħad dik jekk kien ġurnata aktar jibsa mis-soltu flok grok ħatnej, u hemmhekk jibda ċirklu Mek tidħol tal-instant gratification jekk jien nagħllem li l-nifsi isma' x'inhi l-konsegwenza ta' dik ir-reward ħalli nitlu f'biċċa xogħol oħra. Iċ-ċansijiet huma li ħna nagħmel għażla naqra ħjar. U naħseb anki fejn tidħol instant gratification jekk aħna nkunu kapaċi inkejlu il-konsegwenza ta' dik ir-reward ħatkun iktar faċli nimmaneġġja li instant gratifications nista' nidħol għalihom u le għax jiena qed niftakar fl-eżempju li tajt inti fejn jidħol xogħol. Ix-xogħol dil-biċċa xogħol li nista' neħles il-bieraħ. Qed neħlisha fl-40 sigħa tax-xogħol tiegħi, id-duty tiegħi mal-familja wettaqtu għax ħafna drabi nitlu f'ħafna riġidità. Ftit ilu sibtu qed nitkellem ma' xi ħadd. Ma stajtx ngħidlu isma' tiċċekkjax l-emails waqt li tkun qiegħed holiday għax il-ħobża tiegħu tiddependi li jiċċekkja l-emails waqt li qed ikun holiday. Allura importanti li jdaħħal il-bilanċ u joqgħod attent li jżomm il-bilanċ tajjeb kif edna l-ewwel tajjeb li inti titimgħu l-instinct imma at what price? X'ħatħalli semmejna l-ġenerazzjoni ta' qabilna, mela ta' qabilna kienu moħħhom biex iħallu xi ħaġa lilna. Illum aħna ngħixu le gawdi xi tħallilhom qasna fuq paddinja żmien. Carpe diem. Eżatt, ġifieri, il-fabrik tas-soċjetà inbidlet kompletament u kif inbidlet għax bdilni aħna. Għax aċċettajna u ħallejna l-affarijiet jiġru, ġejna dependu mill-kumdità, anke jekk tara l-medja, il-medja nkollu tibbombardjak b'ħafna biża li jekk mhix ħad inħasel b'dan il-dak. L-ebda mara mi ħatħares lejk u bla bla. Fil-fatt u għalhekk imbagħad tidħol instant gratification għax mela jiena ħanieħu dal-prodott għax dal-prodott ħad nasal hemm, ħanissodisfa di, ħanissodisfa l-oħra, dan li tjepikel, Naħseb ukoll għax qed ngħixu ħajja li għandna bżonn reward fiha. Jiena jekk tippermetti li qed naħseb f'każ partikolari li laqatni bqajt inġorru miegħi. Dan kien persuna edukat, mgħallem, jiġifieri professjonist. U kien jaħdem bejn 10 u 14 sija kuljum. U wara imma d-deskrizzjoni tiegħu għax hemm laqtitni qal jien kont ngħix il-ħajja perfetta. Il-ħajja perfetta għalih kienet jaħdem bejn 10 u 14 sija kuljum, imur il-ġim, imbagħad fl-għaxija jiltaqa' mal-mara, jieklu flimkien, jorqdu u jerġa' l-għada. Imma mbagħad kien jiġi l-weekend. Fil-weekend is-sibt il-ħajja perfetta għalih kienet li jqumu daqsxejn bil-kwiet, fl-għaxija jew joħorġu jieklu, jieħdu fl-ixkun imbit, flimkien, jieħdu linja kok, għax ħaqqhom wara dik il-ġimgħa kollha xogħol, u il-bat il-ħadd jibqgħu reqdin, iqommu f'nofsinhar jerġgħu morru jieklu, eċetera, eċetera, forsi fl-ixkun imbit ieħor, u t-tnejn nerġgħu. B'tali mod illi biżmien l-ewwel ngħid dik it-tip ta' ħajja ma baqgħetx tagħti sodisfazzjon. U tu il-linja tal-kok mhux biss is-sibt imma mbagħad il-ġimgħa u l-ħadd u sakemm fl-aħħar sar habit li fl-aħħar mill-aħħar kisser lill-individwu, kisser iż-żwieġ, eċetera. Jiġifieri inti għandek stil ta' ħajja li għalih għax jiena dik li laqtitni u għalih jien kelli l-ħajja perfetta. Il-mistoqsija tiegħi nerġa' mmur lura. Imma x'inhu l-bżonn? X'inhu vera kienet il-ħajja l-perfetta? Ara l-ħajja l-perfetta fejn waslitek. X'inhu l-bżonn? Dik hija il-maqlub tagħha hija dik l-instant gratification qed naħdem ħalli mbagħad nieħu r-reward u nibqgħu sejrin. Fuq dak il-punt il-ħin tad-diskussjoni għaddinna wkoll, però qabel nagħlqu nixtieq li nieħdu kummenti konklusivi mill-tnejn li intom fuq is-suġġett relatat mal-lum għal qed jisma'na. Leon.
Jiena personalment naħseb li di ħaġa li nirrifletti fuq anka jiena bħala ġenitur, bħala ħaddiem, bħala kollox. U naħseb tajjeb li nieħu naqra lezzjoni minn dawk ta' qabilna, għax forsi ma kellix l-opportunità nistenna daqshom, ħalli jiena nitgħallem inkun iktar ibbilanċjat u nkun iktar kuntent għax ħaġa li forsi staqti insemmi, illum sirna nsemmu ħafna s-saħħa mentali. U forsi din hija waħda mir-raġunijiet li s-saħħa mentali tagħna qiegħda tmajna. Allura biex inżommu naqra iktar saħħa mentali, forsi tajjeb b'saħħitna mentalment. Tajjeb li nagħmlu lilna nifisna nsaqsu għaliex ħanagħmel għall-biċċa tax-xogħol biex nagħmellek naqra reklama għall-gazetta. Fil-verità għaliex hija s-soluzzjoni. Ekku. U għaliex b'mod onest u b'mod ġenwin, mhux li nidħak bija nnifsi, eccetera. U forsi jiena ma nafx iċċiżi ħaġa oħra, ma jiena li xtaqt ngħid, nerġa' ngħid x'inhu l-iktar importanti. Imma l-iktar importanti b'mod onest, l-iktar huwa bżonn. U t-tieni ħaġa hi aħna qegħdin ngħixu ħajja komplikata, allura fl-opinjoni tiegħi iktar manna ħajja sempliċi, keep it simple, ma nikkomplikawiex, iktar hemm ċans li l-ħajja tagħna ħadkun iktar tranquilla. Matthew? Jien naħseb ħankompli nafas fuq il-kunċett tal-għaliex, għax jekk għaliex inti għandek bżonn ir-reward mill-ġurnata li qed tagħmel. Jekk inti qed tagħmel 14 siegħa, 8 sigħat, 5 sigħat tagħmel attività f'ħajtek li għandek bżonn reward għax għamilta, forsi għandek tifhem iktar l-għaliex tiegħek, l-ikigaj tiegħek, u tajt forsi għandi bżonn nagħmel xogħol ieħor li f'dak il-5 sigħat id-dopamina ħad tiġi għax għamil dak ix-xogħol. Mela jiena ix-xogħol innifsu jew l-attività nnifisha jew il-ħin mal-familja nnifisha qiegħda tini s-sodisfazzjon minn flok għattaj ġurnata mal-familja u mbagħad għandi bżonn grokk whisky waħdi, għalfej il-ħin mal-familja tiegħek ma kienx rewarding biżejjed, għalfej tip ta' xogħol li qed tagħmel inti mhux rewarding biżejjed u bil-forsi tfittex dik ir-reward. Għax hemmhekk tista' tibda bil-mod tassoċja u tħoss id-dopamina minn affarijiet li long term ħajtuk iktar sodisfazzjon personali naħseb. Leon, Noel, grazzi ħafna. Naħseb kienet diskussjoni li ħanibqa' naħseb fuqha, jien persona ħanibqa' naħseb żgur fuqha anke wara li ħanitilqu minn hawnhekk. Grazzi intom għal darb'oħra, grazzi wkoll Matthew għal dejjem il-min segwina l-għalli ieħor fejn diskutejna suġġetti ieħor interessanti. Ovvjament ħajkonna għalli ieħor u fih ħaniddiskutu suġġetti differenti wkoll. Grazzi.